GR tfisser Gazoo Racing, hija s-sussidjarja li tibni l-karozzi sportivi tat-Toyota, fosthom il-GR Yaris, is-Supra u l-GT86. Simili għall-M tal-BMW u l-AMG tal-Mercedes u kif jagħmlu dawn id-ditti, it-Toyota toffri wkoll trim level. F'dan il-każ qed nipprova il-Yaris GR Sport. Bħala trim level ġeneralment id-differenzi jkunu biss estetiċi alla volja kif ħanaraw il-qoddim hemm ukoll xi input tal-GR fejn tidħol il-handling ta' din il-karozza. Ir-riżultat huwa Yaris normali bl-effiċjenza u l-performance li wieħed jippretendi minnha imma dehra daqsxejn iktar sportiva, aggressiva. Kif dejjem jiġri ditta jkollha numru ta' trim levels f'dan il-każ għandek l-icon, id-design u l-excel. U kull wieħed iżid daqsxejn il-prezz u n-numru ta' features li toffri l-karozza. Il-GT Sport hija it-top of the range, allura tinkludi l-features kollha li joffru it-tliet trim levels l-oħrajn u ftit features oħrajn li huma uniċi għall-mudell. Ħaġa ta' malajr aħna minna feature fuq il-GR Yaris, jekk jinteressakom qiegħed fuq il-YouTube channel paqpaq u kull ma tridu tagħmlu tiggoogljaw paqpaq GR Yaris u sibu. L-styling li użat it-Toyota fuq din il-ġenerazzjoni tal-Yaris fl-opinjoni tiegħi hija possibilment l-aħjar design li qatt ħarġet it-Toyota l-inqas għal dawn l-aħħar snin. Karozza li għandha proporzjonijiet eċċellenti u d-dehra vera sabiħa. Alla volja karozza kompatta inqas minn 4 metri twila, għandek wheelbase impressjonanti 2.5 metri, allura l-karozza għandha footprint u stabilità tajba fit-triq. U apparti minn dan, irnexxielhom jikkreaw spazju impressjonanti fuq ġewwa, kemm biex joqogħdu 5 adulti ġewwa u anke fejn jidħol luggage space. Mhux l-aħjar fil-klassi biss 280 litru huma diċenti għal din id-daqs ta' karozza. X'għandha speċjali mela l-GR Sport li tagħmilha differenti mill-Yaris normali? Ħanħarsu lejn ftit dettall. Għandek il-grill ta' quddiem li hija meshed kemm il-parti ta' isfel kif ukoll ta' fuq, għandek dawn l-18-inch alloys li huma speċifiċi għall-GR model. Hawnhekk meta tiftaħ il-bieb għandek l-scuff plate bil-GR branding u meta tħares lejn il-karozza minn wara għandek dan l-insert iswed fuq il-parti ta' isfel tal-bumper li jservi bħala diffuser imma iġġelu koll il-karozza tidher daqsxejn iktar wiesa, baxxa u aggressiva. Għandek ukoll ovvjament il-badging tal-GR kemm quddiem kif ukoll fuq wara tal-karozza. Take it to 11. No such thing as yesterday, no matter how you're living. Setting fire to the place. Darba tidħol fil-karozza apparti l-scruff plate għandek ukoll il-mats li huma speċjali bil-logo tal-GR u l-steering wheel huwa tal-ġilda perforated, ovvjament għandu wkoll il-logo. Armata bl-akbar screen li toffri it-Toyota fil-Yaris, alla volja touchscreen xorta għandek numru ta' buttuni mal-ġnub tal-screen u anke per każu l-air conditioning huwa kollu buttuni manwali. Hawnhekk fin-nofs għandek id-driver display, għandek parti ċentrali mbagħad żewġ ċriki, waħda bil-performance tal-hybrid system u l-oħra għandek il-fuel gauge, temperature gauge u l-speedometer. Għandek ukoll il-GR badging hawnhekk fuq id-dashboard. Features oħra li jiddistingwu l-modell huwa l-stitching aħmar hawnhekk fuq l-steering wheel, fuq il-gear lever u anke fuq is-seats. Is-seats huma semi-sport seats, għandek iktar lateral support, allura huma aktar komdi u għandek ovvjament il-logo hawnhekk fil-headrest. Il-karozza tiġi bil-wireless smartphone integration li ovvjament jinkludi l-Apple CarPlay u l-Android Auto u għandek ukoll l-aċċess għal navigation on the cloud. Il-karozza fiha l-ambient lighting mal-bibien u anke fil-parti ċentrali tad-dashboard u għandek il-smart entry, allura m'għandekx għalfejn toħroġ iċ-ċavetta mill-boot u għandek il-GR start button biex tistarti għall-karozza. Għandek ukoll intelligent parking sensors quddiem u wara, parti ovvjament ir-rear view camera.
Nitkellmu fuq il-magna li għadna hija l-istess sistema tal-Yaris normali, hija l-1.5 self-charging hybrid, għandek magna 1.5 liter, ovvjament il-batterija u l-mutur elettriku u m'għandekx għalfejn tipplagja l-karozza tiċċarġja waqt li tkun qed tintuża u partikolarment fil-braking. Tiżviluppa 116 horsepower u taċċelera għal 100 km/siegħa f'9.7 sekondi. Tilħaq speed massimu ta' 175 km/siegħa. Bissa partition xilli il-GR Sport sarilha xi kambjament biex jixirqilha il-GR badge? Ir-risposta hija iva. L-ewwel nett poġġew dak li jgħidulu underfloor bracing biex isaħħu r-riġidità strutturali tal-karozza. Naqsu wkoll id-drag billi użaw liners fil-wheel arches li huma differenti. Il-GR ukoll ittunjat ix-shocks u l-molol biex il-karozza jkollha cornering response aħjar u wessew daqsxejn it-tires. Ir-riżultat ta' dan kollu huwa li l-karozza għandha handling ferm aħjar. Partikolarment tkun qed issuqha b'daqsxejn iktar speed tinnota d-differenza. L-steering preċiż immens, il-karozza għandha stabilità li tagħtik konfidenza meta ssuqha u bħala suspension komda, anke jekk it-triq ma tkunx perfetta. Għandek 3 drive modes, ikolli ngħid bej l-eco u normal m'hemmx differenza kbira, ma meta tpoġġiha sport tirrealizza li l-karozza hija aktar responsive. Għadni ġej lura minn barra u għamilt xi 2000 km nsuq is-CHR bl-istess setup ta' hybrid system. Inkun onest, meta tkun fuq l-autostrada u ikollok il-fetħa lura kapaċi tiflorja tafas il-gass mal-pjanċa, ikolli ngħid li l-magna tinstema forsi daqsxejn iżejjed għandek dak is-sens ta' urġenza. Biss imbagħad hekk kif tilħaq l-speed iddesiderat, allura tissettilja u l-karozza hija normali. Fil-verità, kemm dan ħajjiġri hawn Malta niddubita. Kemm ili nsuq din il-Yaris ma ġraġ darba li għandi fetħa u ħanafas il-gass mal-pjanċa, mhux xi ħaġa normali fis-sewqan lokali, allura għall-użu lokali l-karozza hija perfetta. Hawnhekk il-karozza ħatibda ssuqha fuq electric mode, allura hija silenzjuża u hekk kif għandek bżonn daqsxejn support tal-magna mħabba l-speed li qed tagħmel jew forsi l-batterija tkun tbaxxid xi daqsxejn tidħol il-magna ma bilkemm tinduna fil-verità. U l-vantaġġ kbir ta' din is-self-charging hybrid hija li darba jkollok il-batterija ċċarġjata fejn tista' l-karozza tħallik tuża il-batterija mhux il-magna, anzi il-magna titfielek. Allura għandek iktar perjodi bil-magna mitfija u ovvjament inqas konsum. Il-Yaris jibqa' wieħed mill-iktar mudelli importanti u popolari mal-konsumatur Malti, il-maġġoranza tal-klijenti ħajmorru għal wieħed mill-trim levels l-oħrajn. Bissa dawk li jixtiequ xi ħaġa speċjali, xi ħaġa daqsxejn iktar esklusiva, allura nirrakkomandalkom il-Yaris GR Sport. Biex tagħmlu test drive ta' din il-karozza, irrikorru għand it-Toyota ħażebbut.